Fuq One Radio il-Prim Ministru tkellem dwar id-deċiżjonijiet li qed jittieħdu fil-laqgħat tal-Kabinett u brabta mal-politika ambjentali ta' dan il-Gvern semma kif perjodu deċiż iridu jibdew jidħlu karozzi elettriċi. Qal li aħna rridu nkunu fost tal-ewwel li nagħmlu dan fi sfond li wara l-eluq tal-power station tal-heavy fuel oil issa huwa it-traffiku l-aktar sors li qed iniġġess l-arja f'Malta. Tista' naqsu billi ma jibqax ikollok karozzi diesel u petrol biex ħatamilha mill-lum għal-għada. Ma jfissirx li kull min għandu karozza petrol jew diesel illum irid jarmija, dik tista' żomma, imma jfisser li ħaniddeċiedu data li tkun 7, 8, 10 snin oħra li ngħidu minn did-data l qudiem kull karozza ġdida li tidħol u kull karozza li tidħol fil-Gżejjer Maltin ġiet tkun bil-fors dawn it-tip ta' karozzi elettriċi jew karozzi oħra li jaħdmu b'xi teknoloġija oħra. Huwa semma wkoll it-tnaqqis tal-iskart mill-Borża Sewda b'25% wara li qed jinġabru eluf ta' tunnellati bħala skart organiku. Qal li sal-aħħar ta' din is-sena se jidħol l-10 ċentesmi ħlas fuq kull fliexkun tal-plastik li mbagħad jingħataw lura mar-ritorn tal-fliexkun. Dr. Muscata ċara wkoll li m'hemm l-ebda pjan li l-Port Ħieles jikber billi jersa' iktar lejn in-nies. Il-Prim Ministru ġie mistoqsi wkoll dwar il-ftuħ ta' skola ġdida f'Witilajn fejn qal li din hija infrastruttura importanti għas-sistema edukattiva u semma kif l-għalliema jxirqlhom kull appoġġ f'xogħolhom. Dwar it-tnaqqis ta' 7% fir-rata tal-kriminalità, il-Prim Ministru qal li teżisti fiduċja fl-istituzzjonijiet dixxiplinarji tal-pajjiż. Minkejja l-attakk kontinwu li jsir fil-konfront tagħhom minn naħa ta' xi wħud jgawdu fiduċja kbira mingħand in-nies. Issa din fiduċja mhijiex artifiċjali. Il-fiduċja tkun ġejja minn x'imkien issa mhux m'hemmx xi żejt, mhux m'hemmx xi tejjeb, mhux m'hemmx frustrazzjonijiet kemm min-naħa ta' membri tal-korp kif ukoll min-naħa ta' membri tal-pubbliku, imma l-affarijiet ikunu mixjin tajjeb, ikunu hemm ir-riżultati, ma tistax toħloq, jkun hemm mhux artifiċjali, hija reali. Semma wkoll il-liġi li tresqet għall-konsultazzjoni din il-ġimgħa dwar il-kremazzjoni u anki l-ħruġ ta' 100 miljun euro f'bonds għall-anzjani. Qal li fi klima ekonomika pożittiva li tkompli tikber, is-self tal-Gvern naqas u allura jista' anki naqqas ir-rata tal-imax. Allura ħadna deċiżjoni politika illi noħorġu ammont ta' bonds, f'dan il-każ 100 miljun, illi aħna ħanħallsu jekk japplikaw għalihom anzjani taħt ċertu regolamenti. Ħanħallsu iktar milli hemm bżonn fis-suq. Jiġifieri kieku jien immur nissellef b'mod normali u rrid nissellef bl-inqas ammont possibbli, jien ħansib. Imma għax inti anzjan jew anzjana jien lest intik iktar milli kieku huwa l-prezz u xtaqt nirrimarka ħdan għax naħseb li huwa deċiżjoni soċjali din. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.